Fader. Ix-xellerati tal-Love Island. Għalfej xellerati, xamilna? Ma tatni l-kurzita u provajt nara ftit minuti mill-Love Island u emminni kelli l-logna til-quddis kollu l-Fader Mario, għax ma stajċ il-mqaddes, għax bil-ħsib għadni naħseb fil-ħazen li rajt. Bil-ħsib biss, għax bl-emili għax raġel sot. Veru, Feder, għandek raġun, hemm naqra laħam espost. Semmijomx, Sander, għandik Kijana, kollox jidbandu, għax ħanarġa nidneb. U jena, jek ti-permettili, ħannuża propju dan il-programm Love Island biex nitlob għal dawk ta' Love Island. Tina permess? Mela, le, jek dejjem nistaw nejnu għana bil-qalb kollha, faqqa. Minn hawnhekk nixtieq mal-ewwel nitlob sabiex Kira ikollha ftit mumenti mingħajr dak il-fit ta' Jake. Di ver, ismana tolbuk mulej, ismana. Nitolbu wkoll sabiex Edward forsi Iva jaqaf jixroba ftit għax minni għajja l-kunat ħatkun diffiċli di imma t-talb jasal, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Minn hawnhekk niftakru f'nies bħal Dunkarm illi tawna Malti b'saħħtu ħafna u hawnhekk nitolbu għal Malti li qed jiġi massakraġġi dik il-villa kuljum bi kliem bħal jivvajbja, napproċċja u oħrajn. Ismana nitolbuk mulej. Frilna nitolbuk mulej ukoll. Minn hawnhekk ukoll talba speċjali għal Punisher illi m'għadux magħna, il-mistrieħ ta' dejjem illi ħareġ minn ġol l-villa wara isu 10 minuti kemm dam taħseb, kemm dam? Dam kemm seta. Dam kemm seta. Assistam responsorjali dum iktar minnu u ħanajdlek minn hawnhekk niftakru fih nasbu ftit fih fejn hu l-Punisher bħalissa. Who's probably jilgħab il-PlayStation. Xi FIFA il-Punisher, minna Fortnite. U l-dawk li qed jispara jimmaġinhom Buċċelenja, jew inkella Buċċ Edward u jisparalhom u jirrabja minn ġewwa ċaħduh milli jmiss 20,000 euro bidejh. Però xorta waħda jaf illi issa game over. Spiċċa kollox. U għalhekk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.